L-abbużi fil-Belt Valletta ilhom snin għaddejjin, mhux biss mużika għolja, siġġijiet u mwejjed bla doċċ iżda anka individwi li jinżaw il-ħwejjeġ biex jagħmlu show. Din ir-realtà li qed jaffaċċjaw ir-residenti tal-Belt b'mod regolari partikolarment fl-inħawi ta' Ġieżu. L-istess komunità twaqqa r-retorika tal-Ministru tal-Intern Glenn Bedingfield li jista' qed jgħid li x-shows indiċenti fit-triq tal-Knisja ta' Ġieżu ilhom ma jidhru aktar minn sena. Għal dan, il-Patrijiet Franġiskani rreaġixxew lura billi qalu li dawn ix-shows mhux tal-li qatt ma wafqu jsiru, tal-li hemm filmati li jiġdu kif ilhom għaddejjin kull sena mill-2024. Il-Patrijiet permezz ta' post fuq Facebook qalu li huma ilhom jiġu informati minn nies u anka jibatulhom filmati ta' dak li jkun għaddej fit-tarax ta' Ġieżu. Dak li qed jiġri fil-Belt reġa' spiċċa fl-aħbarijiet wara applikazzjoni għal stabbiliment ġdid bis-swit il-Knisja ta' Ġieżu. Il-Patrijiet Franġiskani qalu li n-nuqqas ta' aċċessibilità u l-istorbju huma problemi li ma ġew qatt indirizzati u fissru kif sa nhar is-Sibt li għadda stess kellhom jintervjenu l-pulizija. Jekk ma temnux lilna ejjew staqsu l-residenti, qalu l-Patrijiet Franġiskani fuq il-midja soċjali.